Brillanti Musicals, Kun narta ħamis fit-tminja u nofs, dejjem fuq wahda. Ġewm qasma miljonu euro l-120 assoċjazzjoni u għaddi sportivi biex l-atleti u sportivi kunu jistaw jipparteċipaw f u impenji internazjonali. Dan mħabbar fil luqta tal-konferenza ta' Sport Malta, Celebrating Sport in Malta 2024. Permessa din lajnuna l-assoċjazzjoni tu għaddi sportivi ikunu f'pożizzjoni aħjar biex l-atleti sportivi fid diversi disiplini sportivi li jirrapprezentaw ikunu jistaw jihdu sem u kol jipparteċipaw f-avvenimenti sportivi internazjonali. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar għal l-entità għanda diversi inizjattivi u skemi li permezz ta' dan is settur qed jingħata għajnuna u enfasizza li din il-ħidma se kompletit titkattar fis-snin li ġejjin kienu 120 li applikaw li għan numru fermi gbar mis-sena li għaddit li tfisser li din li għem il-popolarita għal dawn iż-żewt skemi li għarġu li skema tal-International Participation fejn in inkoraġġiġu aktar tfalu zazah biex jipparteċipaw barra l-pajis u li skema tal-Bed -nights, Nights Tourism Scheme biex inħeġġu in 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 aktar assoċjazzjonijiet iġibu attivitajiet f'Malta. Menna jaw il-Ministru għall-Edukazzjoni l isport iż ħirri u l-innovazzjoni k-Liftin Grima, għall-Gvern u għakommess li jkompli kabbar il-settur sportif. Pħedma li t-wassal biex l-Associazjoniet u l-Aqdit Sportivi jkomplu jkunu proattivi u l-Atleti u l-Sportivi jkunu jistaw jiprattikaw id-disciplina sportiva taħħom fora internazjonali. I permessa da il fondi sport molta t-tati aktar rizorsi u għallura aktar rodda l dawla dit sabiex kompli investu. Investu fl-infrastruttura taħħum, investu fl-atleti taħħum, għal-fejlejan kawdak li -ja participazzjoni internazzjonali internazjonali sabiex dejem naraw il-l-settur sportif ġew pajizna i kompli evolvi, jespandi fuq kollox, i kompli jitla dejem aktar il-fuq dik li -ja l-agenda nazjonali ta' pajizna. Il-Ministru temm jgħid li l-Gvern se jkompliżid it-turizmu sportiv lejn Malta u ħeġġeġ lill laqdiet sportivi biex ikompli jorganizzaw avvenimenti internazzjonali.